Qabel il-miliet u qabel kull festa, dak li jkun jibda jara x'se jagħmel biex jagħmel progress. Issa, wieħed mill-ewwel żbalji li jagħmlu ħafna nies huwa irrid nitlef il-peace. Il-moħħ tantu sofistikat illi ma toġbux anke jekk xi ħaġa li jekk nirraġunawha tagħmel sens, però ma toġbux u ma jħobbx li jitlef ix-xini. Inkluż il-peace. Mela aħna biex nimmotivaw ruħna aħjar, ngħidu jiena rrid nigwadanja pereżempju billi ħanidħol f'dik il-libsa li tant irrid. Irrid nidħol f'dik il-libsa. Irrid inġib in-nifs. Irrid inġib saħħti lura, inġib nakwista. Il-lami ġifieri inti titkellem. Issa nifhem għalfej exercise scientist. Inti titkellem fuq il-fatt li minflok nużaw anke l-klim li nużaw klim pożittivi. Ġifieri minflok I want to lose weight, irrid nitlef il-peace, irrid nigwadanja nifs aħjar. Ekku. Wow. U di hija xi ħaġa kruċjali dak li jkun li qed jarana ħanitolbu fil-fatt milli jaqbad biċċa karta u ħajjagħmel hekk, ħajaqsamha fi tlieta. Ħajjikteb illum x'inhu jdejqu. Mela pereżempju dak li jkun jista' jgħid jiena jdejjaqni l-fatt li qed nilbes sajż kbir, żaqqi nara kbira, inħossni qed naqta' nifsi, m'għandix enerġija, jiena ma norqodx sew, ma nqumx sew, x'inhu jdejjaqni, niżvoga. Imbatta l-istonku. Eżatt nikteb. U jekk hemm bżonn ma naqafx nikteb. Fin-naħa l-oħra column 3 ħanikteb fejn nixtieq li nasal. Mela jekk pereżempju llum ktibt li persuna hija size 16, ħajkteb nixtieq inkun size 14 by Christmas. Nixtieq li jkolli l-enerġija li norqod aħjar inqum aħjar. Li nagħmel iktar exercise. Dik huwa il-process, il-column 2. Mela x'se jwassalna mill-1 3 ħajkun affarijiet bħal exercise l-ikel ħadkellmu fuq dal-waqt. Le forsi il-3 ikun li nkun kapaċi nagħmel workout ta' 10 minuti mingħajr ma naqta' nifsi. Tal-ġen dik idea tajba li niflaħ għal-workout. Li niflaħ. Illi pereżempju jkun ta' ispirazzjoni għal tal-familja tiegħi għal min jiġi miegħi biex għaliex li semmejna l-miliet jgħiduli proset x'inti tagħmel u l-eżempju jkaxkar. Għax tkun xi ħaġa li inti qed titrasmetti li qed tieħu gost tagħmilha li qed titik ir-riżultati, it's viral. Tajjeb, ġifieri di ħadd inxteret, ħadd jiġri. Mela column 3 ħadd tikteb fejn tixtieq li tasal. Kif tixtieq li tħossok u forsi anke x'tixtieq tagħmel li ma tagħmilx illum. Niltaqgħu ma' ħafna nies melini fis-settur tagħna li jgħidulna isma' jiena pereżempju nixtieq immur hike imma nibża li noqgħod l-aħħar, li naqa' l-aħħar mela ma mmurx. Nixtieq nilbes imqaċċat imma nħossni ħaniġi ġudikata. Nixtieq immur il-baħar u tfal jixtiequ noħodhom il-baħar imma laqqas immur għax konxja ħafna ta' kif nidher. Issa din hija xi ħaġa komplessa. Mhux qed ngħidu li għandek tkun ċertu sajż biex tmur il-baħar, però għall-individwu u hemmhekk ħanasal għall-mistoqsija tiegħek, għall-individwu jista' jkunu fatturi differenti għalfejn mhux komdu jew komda jagħmel xi ħaġa, waħda minnhom li jsemmu ħafna nies hija d-dera. Issa, għandi good news. Jekk fit-tieni kolonna ħansemmu dawk l-affarijiet illi bihom tlaqna minn x'inhu jdejjaqna llum ta' column 1 għalfejn nixtiequ naslu f'column 3 b'dawk in-number 2 anke waqt li qed nagħmluhom Melanie is-self-esteem ħajola. Jibda. Mela l-fatt li jiena bdejt nikol aħjar, nikol ikel u mhux ieħor, kemm jista' jkun naturali u organiku u mhux proċessat. Tajjeb, nagħmel l-exercise ngħidu aħna nofsija imqar, tajjeb ħafna diġà, darbtej, idealment forsi anke 3 jew saħansitra 4 fil-ġimgħa. Issa, again, mhux one size fits all, jekk jien qed nitrenja l-futbol bin-nofsija darbtej fil-ġimgħa ma ħatallem kważi xejn. Imma ara raġunijiet tagħna ta' minn minna jixtieq illi itejjeb id-dera tiegħu fis-sens illi jkun hemm sizes illi aktar jogħġbuh, illi jħossu aktar konfidenti fil-mera, fil-ħwejjeġ, eċċetera. Hemmhekk imqar darbtej fil-ġimgħa, nofsija kollox diġà ħadd tagħmel differenza kbira. Rekomandat 3 darbiet jew forsi anke 4 fil-ġimgħa. Waqt li qed nagħmilhom dal-pjan tal-ikel u dal-exercises, il-konfidenza fija nnifsi. Għax jiena qed ħanagħmel xi ħaġa u qed nagħmilha ħatola. Mela hemm min jgħid li għadni ma wasalx fejn nixtieq, imma tiskanta ġimgħa wara illi bdejt diġà qed ngħid ħammur il-baħar ta' għax qed inħossni aħjar li għan nifsi. Għax inti biddilt il-ħsieb tiegħek u xi ħaġa forsi li nista' nżid li meta jkunu qegħdin jagħmlu il-column 1 u mbagħad jagħmlu l-column 3, importanti li nżommu aspettattivi realistiċi. Skont iż-żmien. You know, ġifieri inti da ma tistax tajt irrid minn size 16 insi size 8. Ħalli dak ikun long term target. Imma pereżempju jiela semmejna l-miliet ngħid minn hawn xarej tlieta oħra pereżempju nixtieq nasal hekk. Long term ikolli hekk. Dawk in-nies l-aktar li jkollhom
target żgħar u ultimate target huma tipikament fost l-aktar li jaslu. Għax dejjem baqgħu on the edge. Mela issa naħdem għal din, batal din, ħalli biżmien nasal għal dik. Novembru nhar ta' tnejn, a great day biex nibdew ħajja naqra iktar healthy. Kif nixtiequ? Quality of life. Proset, grazzi ħafna għalik għandi l-ikel minnant Plan H, grazzi l-Plan H u aħna ħankomplu fitejjem wara dawn reklami.